F'dan it-temp kemm xejn kieżaħ, però grazzi minn qalb tal-li inżiltu hawnhekk ġewwa Pembroke għat-tielet awla minn ġewwa pjazza. Illum f'Pembroke għandna ħafna xi ngħidu, ħafna temi fuq x'ħan nitkellmu, għandna panel, għandna wkoll kandidati li ħajkellmuna, però qabel nibdew kollox ħammorru l-ewwel feature u nibdew mill-ewwel. Meta naħseb fil-bżonnijiet tal-familja, niftakar kemm ħajjitna marret tal-aħjar. Kif il-pajjiż fehem il-prijoritajiet tagħna. Minn meta xtrajna l-ewwel dar. Għaċ-childcare ta' tfal tagħna. Illum qed niċċelebraw kull imħabba. L-appoġġ għall-ġenituri tagħna żdied u llum għandhom opportunità akbar li anki jgħinu lil uliedna. Ma nistgħux nitilfu dan kollu, imma rridu naħdmu għal ġejjin aqwa, pajjiż isbaħ, b'aktar ħin mal-familja, edukazzjoni mill-aqwa u pagi aħjar. B'servizzi tal-ogħla livell. Pajjiż fejn infasslu futur sabiħ flimkien. Malta flimkien. Nirringrazzjawkom mill-qalb tal-li bqajtu magħna u daw kollha li joġobhom jinżlu isegwu din id-diskussjoni ta' awla ġewwa l-pjazza. Ħanibda billi nintroduċi il-panel li vera kburi b'dan il-panel illum għaliex hawn fosthom hawn nies li ħadmu f'dawn is-setturi li ħanitkellmu dwarhom propju illum. Ħanibda b'ħabib, kollega radjofoniku, kollega avukat, għandna lil Dr. Dean Healy, nsellmulek li huwa wkoll is-sindku ta' din il-lokalità ta' Pembroke, insellmulek din. Din, hawnhekk qiegħed home, qed tilab home, ġifieri, nispera li mmorru tajjeb quddiem in-nies tiegħek stess. Ħafna nies li nafa u ħbieb u residenti minn Pembroke, kollegi fil-partit, eċċetera, ġifieri ma nix għalfejn niddejqu nitkellmu qegħdin bejn il-ħbieb hawnhekk. Ekku, naqblu, grazzi din. Ħdejdin eżatt għandi lil Dana Farrugia li hija il-kap eżekuttiv ta' Tech.mt. Grazzi ħafna Dana lilek ukoll li jogħġbok tiġi hawnhekk u taqsam ftit ħsibijiet miegħek. Fl-aħħar nista' ngħid għax stidintu kemm il-darba għal-awla dejjem jinqala xi ħaġa, però llum fl-aħħar kuntent immens li għandi il-konsulent u ġinekologu wkoll il-Mr. Mark Sant. Grazzi ħafna tal-li qiegħed hawnhekk. Ma' Sur Sant se nitkellmu żgur ma nistgħux ma nitkellmux fuq l-IVF u dak kollu li qed jipproponi l-Partit Laburista f'dan ir-rigward. Grazzi ħafna Mr. Sant. U mbagħad ħanalqu bil-ħabib tiegħi Chris De Battista li huwa sajjid mhux minn Marsaxlok d-darba imma miż-żejtun. Għandna sajjid miż-żejtun. Li wkoll l-ewwel ħaġa grazzi tal-li qiegħed magħna li wkoll ħajkellimna fuq dak li ħabbar il-Prim Ministru ġewwa Marsaxlok ftit tal-jiem ilu li rigwarda s-sajjieda. Nilqa' magħna qabel ma mmur kandidati lill-President ukoll tal-Partit Laburista, il-Dottoressa Ramona Attard. Lillum ukoll ħataqsam ftit ħsibijiet ovvjament tagħha u tal-partit magħna illum li qegħdin hawn dawk kollha li qed jisimgħuna u jarawna mid-dar. Ħanibda billi insellem ukoll il-kandidati tal-Partit Laburista fuq l-10 distrett. Abela Joe Etienne. Bartolo Everest. Busuttil Gallia Felix. Buttigieg Rebecca. Falzon Michael. Grima Clifton. Spiteri Damien. U Vella Dario. Grazzi ovvjament ta' xogħol kollu li qegħdin tagħmlu f'din il-kampanja elettorali, mhux xogħol faċli, naf li qed idduru ħafna, ġifieri grazzi ħafna ta' dan ix-xogħol qegħdin tagħmlu. Ħanibda bik, Sinjura President, jekk nista' nsejjaħlek, Dottoressa.
Kollegi u U koll. kollega, minn kollox aħna, ekku. Mela, issa tħanna sew fil-kampanja elettorali, rajna xamel il-partit, qed jipproponi il-Partit Laburista u rajna ukoll x'qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista Bernard Grek ukoll. X'differenza tara primarja bejn dawn iż-żewġ kampanji elettorali? Id-differenza hija waħda netta u li rajna sa mill-ewwel ftit sekondi tal-kampanja elettorali. Minn mindu il-Prim Ministru ħabbar li ser imur ant il-Presidenza biex jagħtih il-parir biex ixolji il-Parlament, ftit sigħat wara bdejna bitħabbiriet tal-ewwel 5 proposti tagħna maġġuri. Fost il-proposti pereżempju il-proposta ta' 700 miljun euro fi proġetti ambjentali open spaces pratikament f'kull lokalità. Dawn kienu kollha proposti costed, proposti li għandek kif ħajsiru u meta ser isiru. X'differenza minn dak li rajna l-kap tal-oppożizzjoni b'kampanja li ma kinitx preparata minkejja li għad fl-oppożizzjoni u b'miżura wara l-oħra li mhumiex costed. Dawn laqqas biss tkun taf kemm ser jiġu jiswew aħseb u wara kemm ser jitnettqu. Imma rrid ngħid jekk kien hemm aktar ġurnata li kellna quddiem għajnejna naraw id-differenza bejn Robert Abela u Bernard Grek kienet propju illum fid-dibattitu li kien hemm fl-Università ta' Malta. Hemmhekk rajna Prim Ministru statista bi proposti ċara, b'viżjoni ċara għal pajjiż. Min-naħa l-oħra Bernard Grek ikun partiġan, jipprova ikun diviżiv biex jipprova jaħbi li mhuwiex preparat. Il-Prim Ministru beda jsemmi settur wara l-ieħor u x'inhu l-pjan għalihom. Imma temmen li laqas il-bażiku ma kien jaf Bernard Grek, pereżempju, kemm ser jiġi jiswa il-manifest elettorali tiegħu, ġifieri mhux talli kull proposta mhijiex costed imma kont tal-inqas nistenna li l-programm elettorali tagħhom ikollu flus kemm ser jiġi jiswa laqqas hemmhekk ma wasalna. F'differenza meta il-Prim Ministru qal b'mod ċar dan il-programm ser jiġi jiswa 3.3 biljun euro u aħna konfidenti għax nafu li it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna wasot, il-Kummissjoni Ewropea qed bassar li għal din is-sena u anke għas-sena d-dieħla ser ikollna l-aqwa tkabbir ekonomiku u għalhekk dawn il-proposti huma fattibbli. Irid ngħid ukoll però magħna ta' fejn jgħid. Jekk pereżempju ħanejdulek ħad nraħsu it-taxxi kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji, m'hemmx l-imma kif ser jorħsu ħajorħsu għal kulħadd. Magħna ta' fejn jgħid. Jekk qed ngħidu li ser jerġgħu jolew wara li jollejna l-istipendji b'10% u din ukoll qala l-Prim Ministru għal ukoll 15% oħra, ser jolew għal kulħadd. Jekk ser nagħtu 10,000, ser naqsu 10,000 mill-loan lil first time buyers, ser tkun għal first time buyers kollha. Ma m'hemmx imma jekk ħanatu hawnhekk qed nara din bis-swit qed nieħu gost ground tal-futbol u naħseb hemm ukoll min qed jilgħab it-tennis. Issa qatt ma kontx sportiva ħafna, però nieħu gost li nara iż-żgħażagħ u tfal jipprattikaw l-isport u anke f'dan l-aspett. Il-Partit Laburista għamel proposta elettorali sabiex ikun hemm l-ugwaljanza bejn il-familji kollha, ġifieri mhux min jista' jibgħat it-tfal għall attivitajiet ekstrakurrikulari u min ma jistax jibgħat it-tfal sabiex jeċċellaw f'xi sport, f'xi kultura le għotja ta' 300 euro jew għal dawk il-familji li mhumiex intaxxati ma jqobdux bit-taxxa jew inkella rifużjoni tat-taxxa. U din hija għal kulħadd m'hemmx l-imma u kif. Ara ħadd ieħor kull fejn iwieħed xi ħaġa jipprova jwieħed dik xi ħaġa u mbagħad joħodilek minn ħaġa oħra u hekk prova jilgħab b'dan il-mod waqt id-dibattitu tal-Università ta' Malta, però kien hemm ukoll min kixfu għax kien hemm semmilu naqra track record li għandu sabiex jiffajlja it-taxxa sabiex jipprova iqarraq bit-taxxa għax jista' jipprova iqarraq kemm irid bih innifsu imma biż-żgħażagħ Maltin u għawċin ma tqarraqx. U għalhekk magħna ta' fejn jgħid Robert Abela jagħmel politika l-futur għall-viżjoni u jidher ċar li Bernard Grek jagħmel il-politika tal-passat. U għalhekk fis-26 ta' Marzu kulħadd irid imur jivvota sabiex ma rreġġawx lura l-arloġġ imma nivvutaw għall-futur. Signori, grazzi il-President tal-Partit Laburista, Dr. Ramona Attajt, li iktar tard fil-programm ukoll se tgħaddi interventi ieħor. Din ħanibda bik.
Jgħat l-ewwel u ma nistax inkun Pembroke ma nibdix bik, hawnhekk, ġifieri. Inti dejjem kont voċifru anke minn żmien l-iskola niftakrek fuq l-ambjent. Dejjem kont moħħok hemm, dejjem qatt attent x'qiegħed jintqal dwar l-ambjent tagħna. X'derlek mill-ewwel ftit proposti tal-Partit Laburista fl-ambjent? Grazzi Luke. Naħseb l-ewwel li għandna nitkellmu dwaru fil-fatt dwar dan is-suġġett naħseb illi ma nistgħux nieħdu b'ċertu leġġerezza żewġ diċkarazzjonijiet kbar li għamel Prim Ministru fl-aħħar ġimgħa u nofs, waħda dwar il-proġett ta' Ħondoq ir-Rumien u l-oħra dwar il-proġett tal-Marina f'Marsa Scala li jiena u inti wkoll diskutejna kemm il-darba. Intqalu ma naħsibx li jingħataw biżżejjed importanza daqskemm għandhom jingħataw importanza fil-verità, għaliex huma żewġ proġetti li kien hemm komunitajiet sħaħ li kellhom din l-isħaba mdendla fuqhom u kien hemm min wera tħassib dwar il-proġett ta' Ħondoq b'mod speċjali li xilna nitkellmu dwaru 20 sena fil-verità. Imma naħseb illi l-ikbar ħaġa li tatni sodisfazzjon u għamlet taċċenna li wkoll il-President tal-Partit hija din il-proposta ta' 700 miljun illi jistgħu jinstemaw ħafna fil-verità, ma meta tibda tixtar eżattament x'qiegħed jiġi propost illa li xawn ukoll hemmhekk toħroġ is-sustanza tal-proposta ta' dan il-partit maħniex qegħdin ngħidu ħanamlu b'700 miljun ġonna, ġifieri xi jfisser fejn ħanamluhom dawn lil min ħanoltu. L-art ta' min ħanitlu fiha biex nagħmlu dawn il-proġetti. U naħseb illi hawnhekk iktar tard forsi nkoll nitkellem dwar il-mankanzi tal-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex meta inti tibda tara fejn sejrin dawn is-700 miljun, hemm numru ta' proġetti li huma ppjanati, huma nfassla, huma studjati, huma wkoll studjati b'tali mod li inti taf li ma proġett ħajiswik kemm il-miljun u allura mbagħad toħroġ dik il-figura u n-nies hemm barra jistgħu jagħtu kredibilità lill proposta tiegħek għaliex jafu eżattament għal xiex qegħdin jivvutaw. Kulħadd jaf li għandi din il-lokalità qalbi u tkellimt dwar anke numru ta' proġetti li forsi ma kinux l-iktar proġetti ideali mill-aspett ambjentali f'din il-lokalità, kulħadd jaf li għandi l-Pembroke għal qalbi ħafna. Pero min jafni jaf ukoll li għandi l-familja, żewġ naħat tal-familja tiegħi fil-verità mill-Furjana wkoll. U nixtieq ngħid żewġ kelmi dwar wieħed minn dawn il-proġetti fil-fatt li qed jiġi propost għal Florjana, inċidentalment il-familja tiegħi maqsuma minn dan il-proġett. Għaliex meta titkellem mal-Furjaniżi jgħidulek mill-Furjana lejn minn Balzunetta pereżempju. Imma dan il-proġett allura ħajlaqqa il-Furjana f'waħda u x'veru, ġifieri inti meta tibda tara l-massività ta' x'inhu ippjanat, tibda tara kemm hu serju ambizzjuż dan il-pakkett ta' proposti li qed jippjana dan il-gvern. U meta issir proposta bħal dik li hija ambizzjuża, qabel konna ngħidu di mhux ħassi żgur minn fejn ħeddu l-karozzi u tieqaf hemm. U l-idea tieqaf hemm. Illum il-ġurnata nafu illi meta l-Partit Laburista jipproponilek xi ħaġa li hija ambizzjuża, ħajamililek, ħajwettaqa, ħajsib is-soluzzjonijiet, jista' jkun hemm sofferenzi għal ftit ġimgħat jew xhur, però fl-aħħar mill-aħħar ir-riżultat ħadd gawdih għal komplement ta' ħajtek imbagħad bħalma rajna bi proġetti oħrajn. U allura xi ħaġa bħal din nilqaħħa biħġari, għaliex hemm il-proġett ta' Sant'Anna, proġett ieħor ta' Santa Venera ta' tisqif tal-Mini illi qegħdin naraw bażikament li numru ta' proġetti ħajresqu l-ambjent lura fil-żoni urbani tagħna li tradizzjonalment forsi ma kienx l-iktar aspetti li kien jingħata importanza. Illum il-partiti politiċi jafu li dan is-suġġett qiegħed fuq net tal-aġenda ta' ħafna persuni u rridu kemm jista' jkun nitilqu mill-idea tradizzjonali li l-ambjent huwa biss il-baħar u l-widien tagħna li għandna nagħmlu kull sforz biex nissalvagwardjawhom, bdejt biha fil-fatt, però rridu wkoll nikkunsidraw l-ambjent mibni ta' madwarna u x'veru li naraw li l-bini tagħna huwa ta' kwalità, illi l-ġonna tagħna huma ta' kwalità, illi min għandu tfal m'għandux għalfejn jaqbad il-karozza u jsuq nofsija biex imur fejn il-baħar. Irid isib fejn u għandu jsib fejn u għandu dritt illi jfittex u jsib ġonna ta' kwalità biex inti tqarreb in-natura lejn in-nies. X'differenza min-naħa l-oħra mbagħad meta għandek il-kap tal-oppożizzjoni illi jitkellem fil-fema tiegħi u fil-fema ta' ħafna dwar proposta li kienet populista dwar l-ODZ, u mbagħad meta mistoqsija d-dettalji dwarha jgħidlek sejna mhux wieħed li ma nħobbx niċċajta jew li nieħu għalija, inti taf anzi. Imma meta issaqsi lil Bernard Grek minn fejn ħajibdi mill-ODZ biex jerġa' jieħu dawk l-artijiet lura fl-ODZ u jkabbar l-ODZ allura minn fejn ħajibda ma twillidniex il-bieraħ nafu għalfejn ma weġibx u ma jridx jgħid u ma jridx ikkommetti ruħi l-artijiet ta' min ħajħu lura biex joħodhom fl-ODZ. Però meta r-risposta tkun
ħan jieħdu l-kwartieri tal-Labor u nagħmlu HODZ. Jfisser li m'intix preparat. Jfisser li m'għandekx ir-risposti għal domandi ovvji li ħejġu mistoqsija lilek u xek. Ekku, kif semmejt diġà parti li inti sint kunti wkoll avukat u avukat tal-familja. U min jaf kemm tiltaqa' ma' kawżi ta' ġenituri ta' żgħira li jinfirdu anka f'ċirkostanzi mhux daqshekk sbieħ. Dil-ġimgħa rajna proposti oħrajn li jipprevenu daw is-sitwazzjonijiet. Proposti relatati mal-edukazzjoni sessuali, pereżempju, minn ta' żgħira. X'derlek dwarhom din? L-edukazzjoni qatt ma ħażina, luk naħseb jien tilqu minn dik il-premessa, ġifieri li inti tressa iktar informazzjoni u l-aċċessibilità l-affarijiet bħal kontraċettivi, pereżempju, waħda mill-proposti kienet dawn l-affarijiet naturalment ma nistgħu qatt nitkellmu kontrihom. Rrid ngħid li dan is-suġġett huwa wieħed sensittiv ħafna. Ma rajtux kollu id-dibattitu ta' war nofsinhar irrid nistqar, imma miftet li rajt minn fuq ix-xogħol bat parti żgħira fejn Ivan Grek Mintov pereżempju ġie mistoqsi dwar l-abort u qal aħna kontra l-abort, aħna rridu li n-nisa jkollhom iktar trabi, nkabru l-familji u sebaħu dalam bħalli kieku, dikjarazzjonijiet li huma goffi li ma jagħmlux mhux xierqa u ma jagħmlux rispett u ġieħ lis-sensitività ta' suġġett. Ġifieri għan nitilqu mill-premessa li dan huwa suġġett li huwa sensittiv għal ħafna, huwa sensittiv għal min għandu tfal għax jożhom. Huwa ħafna iktar sensittiv għal min irid itfal u ma jistax ikollu, pereżempju, ġifieri noqogħdu attenti ħafna kif nitkellmu dwaru. Però spiss tiltaqa' ma' sitwazzjonijiet u meta ngħidu ma' sitwazzjonijiet ta' ġenituri żgħar jew ir-riżultat ta' forsi nuqqas ta' family planning maħniex qegħdin nitkellmu biss dwar teenage pregnancies illi fuq ix-xogħol tiegħi spiss ukoll niltaqgħu magħhom jew forsi mhux daqshekk spiss imma ġenituri żgħar li ma jkunux preparati għaw ħafna. Però hemm ukoll l-aspett ieħor illi inti jkollok ġenituri li kellhom familji, kellhom tfal, 2, 3, 4 qegħdin fil-mezzu età tagħhom u għadhom sallhom jirrealizzaw kemm ma kinux ippreparati sabiex jibdew il-familji tagħhom u mbagħad minn hemmhekk il-problemi jkomplu jeskalaw. Ġifieri il-fatt illi aħna pereżempju innaqsu l-frontieri u innaqsu l-mistħija billi ngħidu li ħan nipprovdu prodotti sanitarji ġol iskola biex ikollok tfal tas-sekonda età fis-sekondarja illi jibdew isiru jafu lil xulxin aħjar, ġifieri inti qabel ma jkollok relazzjoni intima ma' persuna tkun taf id-differenzi bioloġiċi tagħna u nitalmu nirrispettawhom minflok nagħmlu ċajt bihom. Dak huwa affarijiet illi ma nistgħu qatt nitkellmu ħażin dwarhom u ħadd pjaċir ukoll nisma' dwar il-morning after pill li rrid ngħid illi ovvjament sa ftit ta' snin ilu laqas biss kienet fis-suq. Imissaqja tiġi proposti li din titqassam ukoll b'xejn u smajt ukoll li ħajkun hemm ukoll offrut il-kontraċettiv għan-nisa wkoll mis-servizzi tas-saħħa pubblika, xi ħaġa li ovvjament tista' tgħin sitwazzjonijiet illum kien ċar il-Prim Ministru Robert Abela fejn tkellem dwar il-fatt li l-abort żgur li mhuwiex fil-manifest elettorali tal-partit. Imma qabel ma naslu għal bżonn jew forsi sabiex dik il-persuna tħoss il-bżonn tal-abort għandna ovvjament nagħmlu kull sforz possibbli sabiex nedukaw lil dawn iż-żgħażagħ tagħna u nofrulhom kull soluzzjoni sabiex ma jkunx hemm il-bżonn jekk jista' jkun tal-abort. Ovvjament ħajkun hemm min illi xorta waħda jikkonsidra dik hija ovvjament xi ħaġa illi jrid jiddeċiedi dak li jkun mal-kuxjenza tiegħu, però at this stage żgur illi mhijiex xi ħaġa li qed jipproponi dan il-gvern, però nagħmlu tajjeb illi nagħmlu kull sforz possibbli sabiex dawn l-affarijiet naqbduhom minn tant qabel u nippruvaw nevitaw dawk it-tip ta' sitwazzjonijiet milli eskalaw xejn. Ekku, grazzi ħafna din, grazzi ta' dan l-intervent. Tkellimna, Sur Sant, dwar il-prevenzjoni minn età żgħira. Però dil-ġimgħa wkoll rajna u smajna proposti għat-tibdil tal-liġi tal-IVF. Li tajjeb ngħidu wkoll ħajamlu differenza kbira ħafna fil-ħajja ta' dawn in-nies li jixtiequ jkunu ġenituri. Nista' nħalli naqra f'idejk biex tispjegalna ftit. Mela, l-ewwel ħaġa forsi għandina qabajs jiena fiha biċċa, però nemmen l-istorja ta' riformi fl-IVF Malta kienet storja ta' suċċess. Beda kollox fl-2013 meta daħlet fis-seħħ il-liġi li tirregolizza il-proċess tal-IVF. U mbagħad fl-2018 bdejna kampanja biex nġibu ċertu tibdiliet f'dik il-liġi għax kienet restrittiva immens. Tajjeb ngħidu kien hemm reżistenza wkoll għaliha din. Kien hemm ħafna reżistenza u fil-fatt minħabba dik ir-reżistenza
L-lum qegħdin nerġgħu nipproponu tibdiliet oħra, għax it-tibdiliet li saru dakinhar ovvjament ma kienux biżżejjed, imma kien l-ewwel pass biex nimmeljoraw il-liġi kif kienet. Fil-2018 irnexxinna ndaħlu il-proċess ta' li bih nistgħu nifriżaw l-embrjuni. U dan kien neċessarju biex sar tibdil fil-mod kif noperaw. U kif der fil-medja wkoll dal-aħħar, dan wassal biex kellna riżultati tajbin ħafna u f'ċertu aspetti konna inħabtu sew ma' ċentri barranin, tipo ċentri fi Spanja li hija meqjusa bħala waħda mill-pajjiżi li l-aktar toffri suċċess fil-proċess tal-IVF. Issa, fiex wasanna? Ftit ta' xhur ilu, il-Prim Ministru kien talabni biex immur inkellmu, mhux il-bieraħ, ftit ta' xhur ilu. U għalli inti kuntent bis-sitwazzjoni kif kienet? U kienet domanda retorika x'jaf tajjeb illi jiena ħankun kuntent biss meta il-pazjent Malti li għandu problema ta' infertilità ikollu l-istess opportunitajiet bħal pazjent illi llum jieħu l-kura Spanja. U minix biħsibni nieqaf niġġieled qabel ma naslu sa dak il-punt. Ġifi kien jaf sa tkun ir-risposta, għatlu le, minix kuntent, hemm bżonn li naslu biex indaħlu ċertu tibdiliet oħra. U minn hemm bdejna d-diskussjoni. Inti taf tgħidli għadek kif għadt illi qegħdin fost l-aqwa qed inħabtuha mal-aqwa fl-Ewropa. Għaliex trid iktar tibdil. L-istatistika mhux dejjem tagħti rendi kont ċar ta' x'ikun qed jiġri. Mela f'ċerti aspetti qed jirnexxielna bil-limitazzjoni li għandna llum li nħabtuha ma' dawn iċ-ċentri. Però għal ċerti frazzjonijiet, għal ċerti kundizzjonijiet ma nistgħux. U jien insib ruħi ta' kuljum fejn ikolli ċertu pazjenti b'ċertu problemi ngħidilhom jiddispjaċini, ħafna kontra qalbi, imma jekk trid kura li lilek ħatwaslek għal riżultati li tixtieq ħajkollok tmur barra. Li mhux sew. Bħala soċjalist nemmen ħafna li qatt m'għandu jkun x'għandek fil-but li jiddetermina l-aqwa kura li tista' tieħu. Mela, ċerti nies minħabba kundizzjoni ġenetiċi, pereżempju, ma jistgħux jevitaw din il-kundizzjoni ġenetika waħedhom. Barra minn Malta, dawk li jażlu jagħmluha waħedhom jagħmlu testijiet wara u ħafna drabi kollhom jirrikorru għall-abort biex jevitaw wild bi problemi seri. Illum il-ġurnata permezz tal-IVF nistgħu noffru illi dawn il-kondizzjonijiet wieħed jevithom. Biex nagħti eżempju, jeżistu kondizzjonijiet pereżempju fej il-wild jitwielet u imut fl-ewwel sentejn tal-ħajja tiegħu. Kondizzjoni illi tiġri f'każ minn kull 4 ta' dawn it-tfal li jista' jkollhom. 25% jkunu affettwati. Mela llum il-ġurnata aħna permezz tal-IVF nistgħu nikkreaw dawn l-embryos jiġu ttestjati u inti tqiegħed lura biss embrjuni li m'għandhomx din il-kondizzjoni fatali. Jista' xi ħadd jgħid li x'fiha ħażin li tista' toffriha din? Ma s'issa ma nistgħux. S'issa dawn it-tip ta' każijiet ikollhom iborru barra jiswew flus kbar għax minn barra l-proċess tal-IVF għandek il-proċess fejn inti tittestja dawn l-embrjuni ħafna eluf oħra li mhuwiex ranġuġġibli mill-but ta' kulħadd. U hekk jiena nemmen li din għandha tiġi introdotta. Din hija dik li ngħidula il-PGT-M. U mbagħad għandna każijiet oħrajn fej u bħal dawn hemm diversi kondizzjoni ġenetiċi li wieħed jista' jtestjalhom. U mbagħad għandna sitwazzjoni fejn inti jkollok il-mara illi ikollha ħafna implantation failures ngħidulhom. Inti tikkrea l-embryon tqedu lura u ma jħux. L-embryon tqedu lura u ma jħux. Xi ħaġa li hija qiebsa ħafna. U dan jista' jiġri minħabba illi l-embryon li nkunu qed nikkreaw ikollhom problema ġenetika. Ma din il-problema mhux għax tkun waħda illi qed tintiret mill-om jew mill-missier, imma għax
ħabba l-età, ħabba fatturi oħrajn tkun qed tiġri spiss. U f'dawn il-każijiet ukoll nistgħu noffru testjar fuq l-embryon biex inti tevita li kull darba qed tilab ir-rulett u tispera li tiċċomba dak l-embryon tajjeb. Illum teżisti l-possibilità li inti tittestjom qabel ma tqedhom lura u tevita embrjoni illi ma jimplantjawx jew illi il-proċess tal-iżvilupp tal-embrjon jieqaf kmieni. Għaliex la teżisti l-possibilità li nagħmlu dan mara għandha tiġi soġġetta għal dat tip ta' uġigħ. Veru. Jiġifieri issa il-manifest qiegħed jgħid ċar li Partit Laburista ġdiet fil-gvern se jkun qiegħed jagħti naħseb dawn l-aċċessibilità għal dawn is-servizzi. Dawn huma t-tnej il-goffi biex niftehmu. U mbagħad xi ħaġa oħra illi saqsejt u ingħatat mill-ewwel ukoll hija li jiena naħseb illi huwa sabiħ illi qed nagħtu l-opportunità biex koppja jkollhom l-ewwel wild, naħseb li tajjeb li intuhom iċ-ċans ikollhom anke t-tieni. U għalhekk waħda mill-proposti hija illi l-servizz tal-IVF ma jibqax jingħata biss sakemm koppja jkollhom l-ewwel wild, imma anke biex ikollhom it-tieni. Bħalissa dan huwa possibbli biss f'dawk il-koppji illi għaddew il-proċess tal-IVF għandhom embryos friżati, kellhom l-ewwel wieħed u fadlilhom embryos oħrajn. Però speċjalment bil-restrizzjoni li għandna attwali, din ma tiġri spiss ħafna li jkollok xi 5 embryuni jistennewk. Mela, dawk illi kellhom proċess ta' IVF u kellhom wild u ma fadlilhomx embryos x'nużaw, issa se jkollhom l-opportunità li jerġgħu jagħmlu użu mis-servizz tal-IVF Mater Dei biex intuhom l-opportunità jkollhom wild ieħor. Jeżistu wkoll sitwazzjonijiet fejn xi ħadd koppja kellhom wild u issa ma jistgħux ikollhom it-tieni. Ġifieri m'għandniex qed ngħidu li dan ħajn jiġi offrut biss il dawk li ġa għamlu użu mill-IVF, imma anke għal dawk li l-problema żviluppat wara li kellhom l-ewwel wild. Ma nistax ma jkollix lilek fil-panel u ma nsaqsikx naqra fuq Bernard Grech u l-IVF. Mela, Ramona quite right li semmiet l-insensittività, din il-kelma insensittività. Però l-bieraħ ukoll wara li qal ftit tal-jemilu, il-bieraħ semma żewġ affarijiet li huma il-batches u il-konsulenti full-time. U jiena meta tkellimt miegħek ftit qabel, qed li jiena laqas bdejt nemmen kważi reazzjoni ta' wiċċek kienet ġifieri says a million words. Ħanħalli fidejk biex tispjegalna żewġ żbalji tekniċi li għamel. Mela, jiena fil-fatt spiċċajt saqsejt iktar minn persuna waħda fuq għadi għax ma rridx nemmen li fil-fatt intqalet. Fil-bidunet fl-2013 konna niġmaw il-każijiet u konna nagħmlu l-IVF kull 6 ġimgħat 8 ġimgħat. Dak huwa l-batch. Dak huma l-batching. Konna nibbeċjawhom flimkien għax kienu jiġu tim ta' embryologisti minn barra biex inkun nistgħu nagħmlu dan. Ħanalqu kważi 3 snin li għandna 3 embryologists residenti Malta. U ilu daqshekk li fil-fatt waqaf dal-batching, illum il-ġurnata id-Dipartiment tal-Art Clinic ġewwa Mater Dei jaħdem 7 tim fil-ġimgħa. Niġbru il-bajt u nitrasferixxu l-embrjuni mit-tnejn sas-sibt. M'hemm l-ebda batching u ħanalqu kważi 3 snin. U għadu mandunax ġifieri il-kap tal-oppożizzjoni li jenna 3 snin issir diġà din il-biċċa. U fuq nota personali, ħossni naqra office, illi speċjalisti illi qed naħdmu fl-IVF fuq bażi ta' kuljum hemm diversi. Jiġifieri li ngħidu issa ħansibu konsulent illi jaħdem kuljum.
Jiġifieri dan qiegħed jgħid li inti x-xogħol li qiegħed tagħmel bħalissa mhux xogħol ta' full-timer. Forsi għalhekk ma mortx inkellem lilu fuq x'riformi għandna bżonn fid-dipartiment. Grazzi ħafna, Mr. Sant, tal-li qsamt ukoll din l-esperjenza. Rajt ukoll kien vera mument fejn ħadd ma tkellemx, vera huwa interessanti il-mod tekniku kif spjegajtu naħseb laqas jien stess. Grazzi ħafna, Sur Sant. Ħanaddi għall-ewwel intervent ta' kandidat għand il-Ministru Michael Farrugia, jogħġbok kollox fidejk, Mike. Nirringrazzjak. Qabel xejn, merħba Pembroke, proset tal-miġema li qiegħdin hawnhekk. Smajt b'interess il-din u l-Mark. Fej jitkellmu fuq viżjoni, fej jitkellmu fuq tama, meta jitkellmu fuq futur. U dak huwa il-parti sabiħ tal-Partit Laburista illi tuda l-aħħar snin offra tama, offra viżjoni, offra futur. Fl-2013 kellna programm elettorali li wieħed jista' jgħid illi kważi implementajnieh fit-totalità tiegħu. Fl-2017 kellna programm elettorali ieħor li joffri tama, viżjoni u futur. U wieħed jista' jgħid ukoll illi implementajnieh fit-totalità tiegħu. Qed noffru programm elettorali ieħor ambizzjuż li huwa possibbli li jsir u li eventwalment huwa programm elettorali sostenibbli li ħan implementawh u nżommuh. U hawnhekk nibda ninkwieta fuq il-partit tal-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista, x'inhu joffri. Qabel xejn qed joffri programm elettorali partijiet minnu doppji, proposti doppji. Imma minn hekk smajna kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista li qalinna isma' li tippjana l-5 snin ta' mhux possibbli u minn dak li qegħdin iwedu jista' jinbidel kollox. U dak huwa ta' inkwiet u hawnhekk hija d-differenza. Meta mmorru quddiem in-nies u sa nkunu qed nitkellmu fuq l-għażla. Mark tkellem fuq l-IVF u fakkarni meta jien kont parti minn kumitat ad hoc tal-Parlament bħala persuna l-uniku wieħed mill-Oppożizzjoni u kien hemm 2 membri min-naħa tal-Gvern. U konna tkellimna u għamilna proposta dak iż-żmien lill-Gvern Nazzjonalista. Il-direzzjoni, il-qudiem, il-viżjoni wara ġibna anke esperti lokali u barranin illi spjegaw u flimkien it-tlieta li aħna kellna konklużjoni waħda kemm kien importanti illi nitkellmu fuq il-freezing of embryi u diversi direzzjonijiet oħrajn. Gvern Nazzjonalista kien għadda liġi, biċċa liġi. Imma mhux tal-li għadda biċċa liġi, tal-li kellu jkun Gvern Laburista wara l-2013 li beda jagħti servizz b'xejn lill-IVF opportunità tama lill-ommijiet, lill-familji li jkollhom ulied. Mbagħad komplejna nibnu bħalma qal Mark bil-passi l-oħrajn li ttieħdu fil-liġijiet. Imma aħna nkomplu nħarsu l-qudiem. U bħala Partit Laburista li għandna direzzjoni li għandna viżjoni li noffru tama, ma nibżawx nieħdu deċiżjonijiet. Bħalma għaddejjaqniex nieħdu deċiżjonijiet illi fil-programm tal-2017 ma kienx hemm li ħajkonna l-pandemija. Wettaqnieh dak il-programm elettorali, kellna l-pandemija, kellna bajna ninvestu fl-ekonomija, bajna ninvestu fil-familji Maltin u Għawċin, ħadna ħsieb fit-tfal, ħadna ħsieb fiż-żgħażagħ, ħadna ħsieb fl-adulti, ħadna ħsieb fl-anzjani, komplejna ninvestu fil-Maltin u l-Għawċin. Bajna ninvestu fikom illi qegħdin ukoll taraw dan il-programm illi eventwalment tagħti l-possibilità ta' fiduċja li dak li aħna qed nipproponu li kapaċi jsir ġewwa pajjiżna huwa possibbli li jsir fil-pajjiżna, l-uniku tama illi hemm għal dal-pajjiż huwa biss il-Partit Laburista li kapaċi jimplementa dak li wieħed. Grazzi ħafna Ministru tal-intervent tiegħek. Ħanerġa' niġi għandek, Ramona.
Mela Partit Laburista qed jgħid li l-PN huwa partit li joħodlok, mhux itik, però hemm xi nies ukoll qed jinterpretaw li l-manifesti elettorali huma xi wish list. Tajjeb tal-pick and choose u tagħmel isek il-kalkoli tiegħek. X'inhu opinjoni tiegħek fuq għadi? Sempliċi, jekk il-poplu Malti u Awċi irrid ikun jaf kemm aħna kredibbli fuq il-manifest elettorali, iħares lejn il-manifesti elettorali kollha li implementajna u jaf li għandna l-kredibilità li nimplementaw. Biżejjed ngħidu li 90% tal-manifest elettorali li għadda tal-proposti kienu implementati. Kull budget wara l-ieħor il-miżuri jiġu implementati. Ma rrid nixtar naqra minn dak li qal l-ispeċjalista Mark Sant. U qal mhux tab xejn ma mortx inkellem lil Bernard Grek fuq riformi. Min irid ibiddel lil pajjiżna ma jkellimx lil Bernard Grek, imma jkellem lil Robert Abela. Il-Partit Laburista huwa l-unika partit li jista' iġib u li ġab il-bidla f'dan il-pajjiż u li jkompli jġib il-bidla f'dan il-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista iġib il-bidla tal-manifest elettorali tiegħu. Wara kull jumejn naraw bidla ta' verżjoni ta' manifest wara l-ieħor. Il-Partit Nazzjonalista ibiddel il-kapijiet tiegħu wieħed wara l-ieħor u għadhom ma ħadux ir-ruħ. Ejja nkunu serji, ejja nipprovdu lil dan il-pajjiż politika serja. U qed issemmi għax il-Partit Laburista fl-analiżi tiegħu għamel analiżi li il-Partit Nazzjonalista joħodlok u mhux itik. U bir-raġun. Kull proposta fija dejjem limma ma tibda tgħid where is the catch u taqra u tkun sempliċi ħafna din il-catch. Tittoqgħod attent li qed taqra l-verżjoni tajba tal-manifest għax idumu jbidlu. Imma mbagħad bej waħda oħra tipprova tifhem ftit għax laqqas għax illum waqt qedlek li kont id-dibattitu. Laqqas Bernard Grek innifsu ma qrah, naħseb tant kemm għandhom verżjonijiet li qata nifsu jaqra manifest ħieħ, ħasseb wara kemm qed nippruvaw nifmu aħna. U nibdew fl-ewwel punt. Morru fitxu fil-verżjonijiet kollha tal-manifesti elettorali tal-Partit Nazzjonalista m'hemm imkien ċek ta' rifużjoni tat-taxxa imkien. U mbagħad meta bis-sistema li qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista ta' tnaqqis tat-taxxa, l-iktar li jgawdu dawk li jaqalaw aktar minn 60,000. X'differenza mal-Partit Laburista fil-Gvern kulħadd ser igawdi mit-tnaqqis tat-taxxa. Taf x'qed ngħidu pereżempju fuq paga ta' persuna li taqla 1,000 euro. Jekk jitla il-PM fil-Gvern ser inaqqas ser tieħu 22 euro lura mal-Partit Laburista 135 euro. Dawn huma l-fatti. Taf x'qed ngħidu li jekk jitla l-Partit Laburista fil-Gvern ser tieħu l-poplu Malti u Awċi ser jieħu 24 miljun euro f'rifużjoni tat-taxxa. Mal-Partit Nazzjonalista ma tieħu xejn. Dik id-differenza. Taf x'qed ngħidu li il-Partit Nazzjonalista issa dan fir-rigward taqtuħ għat-taxxa n-negozji li l-Partit Laburista qed jipproponi li minn 35% tinżel għal 25%. Mela il-Partit Nazzjonalista għalhekk da tittoqgħod attent fejn ħajoħodlok, propona li jkun hemm tnaqqis biss jekk rabata mal-guidelines mar-regoli tal-ESG. Issa dawn ir-regoli japplikaw għalihom mal-11,000 kumpanija biss fl-Unjoni Ewropea kollha biex taraw kemm il-kumpaniji Maltin u Awċin li huma jew micro jew żgħar mhumiex ma jkunux jistgħu jikkwalifikaw. Qed jissuġġerixxi wkoll, pereżempju, fis-sitwazzjoni tal-pensjonijiet mal-Partit Laburista taf fejn jgħid budget wara ieħor dejjem żidna il-pensjonijiet. Covid u mhux Covid, il-pensjonijiet dejjem baqgħu jiżdiedu u tajna aktar milli wedna x'nagħtu wkoll is-supplimenti. Imma il-Partit Nazzjonalista qed jiddubita kemm dawn huma sostenibbli. Tant kemm hu hekk li qal irid ikun hemm fond mill-kumpaniji privati u qed jissuġġerixxu għal dan il-fond, jiġifieri għal dan il-fond. Litteralment qed iżid qisu bolla. Li l-ispiża fuq in-negozji għal kull 10 impjegati tiżdied b'20,000 euro. Dik id-differenza dejjem iridu jorbtu. U l-aħħar punt għax ma nixtieqx li ndewmek fir-rigward tal-kirjiet ta' qabel l-1995.
Mhux talli il-Partit Nazzjonalista ma jbiddel xejn, imma jrid joħodna għal-passat. Mela dan il-gvern għamel riforma fir-rigward tal-kirjiet sabiex iserraħ ras dawk ħafna minnhom l-anzjani li qegħdin fil-kirjiet ta' qabel l-1995. Le, immissa mhux talli ma jridx iżomm il-bidliet li għamilna aħna tal-li jrid ireġġa' lura. Qed jipperikola is-saqaf fuq ras ta' 10,000 familja li qegħdin bil-kirjiet u qed jgħidilhom li wara 3 snin mhux ser ikompli jtihom is-sussidju. Dan kollu qiegħed fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U għalhekk Magħna taf fejn qiegħed. Magħna taf li dak li ħanweduk ħantuk. U bil-vot tiegħek tista' tiggarantixxi sabiex il-bidliet li għamel il-Partit Laburista mill-Gvern ma jintilfux, anzi inkomplu nbidlu għal aktar ġid fġieħ il-poplu Malti wawċi. Ħammur għalik issa, Dana, smajna wkoll fl-intervent ta' Ramona semmiet ukoll il-businesses u semmiet ukoll l-industri li qegħdin ngħinu anka il-gvern issa u anka fil-manifest kif ħanejnuhom. Hemm numru ta' inċentivi għal businesses, nixtieq tidħol fihom u kemm huma importanti għan-negozji tagħna. U mbagħad nixtieq ukoll tagħmel aċċenn kemm dawn l-inċentivi qegħdin jinkoraġġixxu lill-mara li tidħol ukoll u tinvesti u tkun parti mid-dinja tax-xogħol. Fidejk. Grazzi Luk, mistoqsija imlaħma mhux ħażin. Ħanibda l-ewwel net bl-industrija. Jiena apparti li kap eżekuttiv ta' Tech.mt li tiffoka fuq it-teknoloġija, direttur ukoll il-Malt Enterprise. U il-Malt Enterprise naraw ħafna stejjer qudiemna ta' kumpanniji li jersqu biex isaqsu għall-għajnuna. U kull storja tara il-ħajja ta' il-miġja ta' kumpanija illi bdiet l-istorja tagħha sabet id-diffikultà fil-bidu jew f'kull pass tal-proċess tagħha u resqet għall-għajnuna. U minn hawn nixtieq ngħid kemm importanti illi meta jkollok dal-bżonn issib min jisimak u ssib miżuri li jolqtu il-bżonnijiet tiegħek kif għandna llum. Inċentivi diġà eżistenti u inċentivi li huma proposti fil-manifest. Inċentiva partikolari li laqtitni ħafna, inċentiva li bħalissa hemm uġieħ dwarha ta' qafas legali illi jinkludi wkoll għajnuna finanzjarja għall-startups. L-startups nieħdu l-kunċett ta' stat membru tal-Unjoni Ewropea tas-sajż tagħna, l-startups tagħna huma wkoll preġudikati minn dan il-xismu il-sajż li aħna għandna ġeografikament. U għalhekk għandhom aktar challenges biex jikbru f'dan is-suq li aħna għandna u jimirħu internazzjonalment, għaliex aħna maħniex il-Ġermanja, maħniex Franza, maħniex l-Italja, hemm miljuni ta' nies joqogħdu hemmhekk. Startup f'Malta tibda żgħira u tittimraħ barra minn Malta. Allura dan il-qafas legali illi llum ħajjiġi stabbilit formalment se jagħti protezzjoni lil dawn l-startups, se jtihom identità. U l-fatt li magħhom hemm marbut ukoll pakkett finanzjarju se jtihom mill-bidu serħan tal-moħħ. Serħan tal-moħħ li inti se tibda diġà b'xi ħadd qed jgħinek b'qafas illi jinkludi l-flus. Inti meta tibda business xi jkollok bżonn? Ikollok bżonn il-flus li jgħinuk tixtri r-riżorsi tiegħek ikunu xi jkunu u jkollok bżonn l-għajnuna wkoll biex tibda taħdem ġo premises, ġo post, ġo building. Dan l-għajnuna ilu jiġi offrut minn f'dal-każ tieħu l-Malt Enterprise imma grazzi għal skemi li ħoloq dan il-partit, dan il-gvern kemm ilu fl-amministrazzjoni tal-pajjiż. Grazzi għal dawn l-inċentivi, dawn il-businesses jafu illi se tmur istaqsi għall-għajnuna għaliex għandek bżonn illi timmuvja minn fejn qiegħed forsi, jew għandek bżonn tikri post mill-ġdid minn fejn taħdem u dik l-għajnuna se issiba. Apparti minn hekk staqsejtni wkoll Luk fuq l-inċentivi relatati man-nisa biex iħeġġu lin-nisa jidħlu aktar fid-dinja tax-xogħol.
Din hija xi ħaġa illi biex nispjega hija drive ġejja mill-Unjoni Ewropea. Aħna maħniex l-unika pajjiż illi għandna bżonn nagħmlu dawn il-miżuri biex ngħinu fuq l-ugwaljanza. Jiġifieri ma nħossunix isna li aħna xi pajjiż partikolari lanqas xejn, anzi din hija mira komuni bejn l-istati membri. Apparti minn hekk, però d-differenza hija meta ikollok amministrazzjoni ikollok partit li attwalment jagħmel xi ħaġa fuqha, illi jkollok miżuri illi se jgħinu se jħeġġu biex ikun hemm aktar focus, aktar effort biex ikun hemm ugwaljanza fir-rappreżentazzjoni f'kumpanija. Waħda mill-miżuri li laqtitni ħafna hija rifużjoni tat-taxxa pereżempju sa 6,000 euro għal dawk in-nisa illi wara li għalqu l-40 sena jiddeċiedu li jerġgħu jingħaqdu mad-dinja tax-xogħol. Nafu illi n-nisa l-ikbar peace illi jġorru fejn tidħol speċjalment il-familja jew affarijiet illi huma aktar soċjali huma dan mhux xi ħaġa li qed ngħidu jiena huwa xi ħaġa li statistikament toħroġ anki f'livell tal-Unjoni Ewropea, anki minħabba l-pandemija ħafna nisa kellhom imorru lura bir-remote working jieħdu ħsieb il-familji tagħhom, jieħdu ħsieb il-morda, forsi kien hemm minnhom mardu huma stess, allura kellhom jieħdu pass lura mill-karriera tagħhom. Illum qed ngħidulhom aħna lest li ngħinukom terġgħu lura, tintegraw, tirnexxu fil-karriera tagħkom f'kumpanniji li anki pereżempju miżura oħra, kumpanniji li jimpjegaw nisa illi b'kollox jagħmlu aktar minn 40% tal-eżekuttiv, jiġifieri tat-tmexxija ta' dik il-kumpanija, hemm rifużjoni oħra sa 50,000 euro pereżempju. U importanti li ninnutaw il-konnotazzjoni ta' dawn iż-żewġ inizjattivi, kemm l-inizjattivi lill-industrija kif ukoll l-inizjattivi lin-nisa biex jerġgħu lura fid-dinja tax-xogħol. Jekk inti mhux ħadd inċentiva lill-kumpanniji, il-kumpanniji mhux se jinvestu dak il-flus jerġgħu fihom infushom biex ikunu jistgħu jonfquhom fl-impjegat. U bekk dawn l-inċentivi qed iħeġġu mhux biss lin-nisa dak il-flus li l-kumpanniji qed jinvestu fihom innifisom, grazzi għal dawn ir-rifużjonijiet, qed jgħinuhom jikbru għal benefiċċju ta' kulħadd fl-aħħar mill-aħħar. U jekk ministera żbaljata hemm ukoll inċentiv ieħor lill-kumpanniji li jerġgħu jinvestu l-profitti tagħhom fihom innifisom. U dan huwa l-ħsieb, din hija d-differenza illi l-inċentivi fil-manifest elettorali huma kollha linked ma' xulxin, mhumiex sparati bla doċċ li ġast kemm ngħidu ħanamlu xi ħaġa fuq in-nisa, ħanamlu xi ħaġa fuq l-industrija. Le, daw kollha magħmulin bi ħsieb għat tkabbir biex inkomplu niksbu aktar tkabbir fl-ekonomija tagħna. Grazzi ħafna Dana Farrugia, il-kap eżekuttiv ta' Tech.mt. Tkellimna fuq il-businesses żgħar, kbar u medji, però ħan nitkellmu wkoll fuq anka persuni li jaħdmu as a sole trader iktar milli xejn għax hekk tiġi inti sajjied inti taħdem toħroġ fuq il-baħar, iġġib lura is-sajda tiegħek, tqassama prodott ġenwin, prodott Malti minn madwar l-ibħra Maltin. Il-Prim Ministru ħabbar inċentivi ġewwa Marsa Xlokk, meta kienet jitkellem f'Marsa Xlokk, għas-sajjieda. X'derlek minnhom, Chris? Mela bħala proposti kienu tajbin ħafna għalina s-sajjieda. Fost l-oħraj kien hemm tal-breakwater li ħajamel ġewwa naħta Dillimara. Fix-xitwa minnu intis naħat tagħna biex lok ikissirna m'isfel. Diġà sar breakwater ma' naħa ta' Marsa Xlokk li għamel effett kbir. Naqqasnih il-ċaqliq li kien jidħol u nemmen li bil-breakwater li ħajamel il-ġdejt ħankunu għodin tajjeb ħafna. Proposta oħra rigward l-iskemi finanzjarji għal min jixtieq jarma fuq il-settur tagħna. Bħalma jafu ħafna s-sajjied qed jonqsu, min qed jirtira mhux qed jilħaq l-ġdid minn floku, għaliex għax hemm hija problema li tmur bank
jħareslek bl-ikraħ biex tgħidlu biex narmal da xogħol ta' sajjiet, biex tieħollu un eżempju biex tarma bastiment. Issibuha ġifieri Chris intom din id-diffikultà ssibuha. ħafna, ħarsunna bl-ikraħ il-banek kif tgħidlhom li inti sajjiet jew tixtieq tarmal fuq il-baħar. Nemmen li ħatkun taġit għalina kemm għal-żgħażagħ li rridu jibdew fuq x-xogħol għajnuna tajba ħafna. U temmen li daw il-miżuri li jew nkella dan il-manifest qiegħed jinċentiva forsi iktar nies li jidħlu għal dan ix-xogħol li huwa fl-aħħar mill-aħħar huwa xogħol diffiċli ħafna, naf ħafna sajjieda tkunu fuq il-baħar, jiġifieri jekkux mewġ jekkux xemx, huwa xogħol diffiċli anke fiżikament. Allura mhux forsi ħafna illum imorru għalih. Taħseb li dan inċentivi ħajjejnu sabiex ikun hemm iktar persuni li jmorru għal ħajja professjonali ta' sajjiet? Iva, luk, hemm xogħol tagħna sfortunatament tħabbat wiċċek ma' kollox, xita rieħ mal-temp minn kollox, tkun qiegħed hemm. Huwa tajjeb illi iva żgħażagħ jibdew dax-xogħol bħal medna s-sajt artiġjanali dejjem qed jonqos li nżidu s-sajjieda ġewwa Malta sewwa. Tajjeb ukoll ngħid illi nieħu pjaċir ħafna nisma' deputati bħal Jean-Claude Mekallef li wassal ħafna l-kelma tas-sajjied ġewwa l-Parlament Malti u wkoll Ewropew. Huwa taġit għalina li ikun jufu x'inhu għaddej fis-settur tagħna. Grazzi ħafna Chris, grazzi ħafna tal-li ġejt u qsam din l-esperjenza magħna. Ħammorru sa għal tieni intervent minn kandidat il-Ministru Carmelo Abela. Fidejk, Ministru. Grazzi ħafna, lejl it-tajjeb il-kulħadd. Biex taħdem favur pajjiżek trid tkun tħobbu. U nżid ma' din il-frażi storika li tkun ħobb il-pajjiżek kemm mill-gvern imma anke mill-oppożizzjoni. Illum għandna sitwazzjoni fejn għandna differenza kbira bejn iż-żewġ partiti għal fatt li għandna Partit Laburista li jitkellem dwar l-interessi ta' Malta l-ewwel qabel kollox, dwar l-interessi tal-familji Maltin u Għawċin, u għandna Partit Nazzjonalista li jitkellem dwaru nnifsu. Niftakru ftit l-aħwa. Fis-snin li għaddew ma kienx hemm okkażjoni waħda li tal-Partit Nazzjonalista ma ħadux l-okkażjoni biex jitkellmu kontra pajjiżna, kontra pajjiżhom stess. U allura din hija differenza oħra li hemm bejn iż-żewġ partiti l-kbar u li importanti li niftakru li fis-26 ta' Marzu irdu mmorru nivvotaw biex nivvotaw favur pajjiżna u għalhekk irdu nivvotaw lill-Partit Laburista. Jiena gburi li kemm ili nservi fil-politika dejjem ħdimt favur pajjiżi. U dejjem ħdimt biex nara li l-interessi ta' pajjiżna jibqgħu jiġu l-ewwel u qabel kollox. U gburi wkoll li anke għal din l-elezzjoni jiena parti mill-tim formidabbli tal-Partit Laburista biex inkomplu nagħmlu l-ġid lil pajjiżna. Minkejja il-gideb li ħaddieħor ipprova jagħmel anki fil-konfront tiegħi. U aħna il-gideb irridu nkomplu nikkumbattuh, il-gideb irridu nistmerruh, imma fuq kollox dawk li għandhom għal qalbhom il-politika u jistmerru l-politika mibnija fuq il-gideb, anki hawnhekk. Fis-26 ta' Marzu huwa importanti li mmorru nivvutaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista, ħalli bekk nagħtu rebħa lill-Partit Laburista biex anki l-Prim Ministru Robert Abela ikompli bil-ħidma tiegħu. Però ninsabu fi żmien ta' kampanja elettorali fejn huwa importanti wkoll li nqabblu il-programmi li iż-żewġ partiti l-kbar qed isemmu. Għandek Partit Laburista li il-proposti tiegħu huma msejsa madwar il-kwalità tal-ħajja, li aħna ntejbu il-kwalità tal-ħajja. Imma rridu naraw ukoll x'qed jgħid ħaddieħor jew x'mhux jgħid ħaddieħor. U Ramona semmit diġà il-problema li 10,000 familja jistgħu jispiċċaw biha jekk Bernard Grech ikun Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. 10,000 familja li jispiċċaw titneħħilhom l-għajnuna biex dawn jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Però hemm ukoll
bolla ġdida li Bernard Grech qed jipproponi li jdaħħal bolla li f'pajjiżi oħrajn hija kkalkulata li tiswa bejn 8 u 10%. Però nafu wkoll li l-politika tal-Partit Nazzjonalista hija mibnija madwar kontijiet ogħla. U allura jekk Bernard Grech jingħata l-fiduċja mill-Maltin, aħna nafu li dan beħsibu jerġa' jolli id-dawl, jerġa' jolli l-ilma, jerġa' jolli il-fuel u jerġa' jolli il-gass. Però nafu wkoll li Bernard Grech mhux se jagħti reviżjonijiet ta' ċekkijiet, iċ-ċekkijiet ta' reviżjoni tat-taxxa. Forsi għax hu għamel snin ma jħallas it-taxxa, allura ma jarax il-bżonn li wieħed jagħti reviżjoni tat-taxxa. Però x'differenza ħbib tiegħi mill-Partit Laburista. Partit Laburista li aħna qed nipproponu li nagħmlu d-differenza u nkomplu nagħmlu d-differenza għall-aħjar fil-ħajja tan-nies. Determinati li nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar, determinati li nagħtu opportunitajiet ġodda. Manifesto elettorali li għandu 1000 proposta elettorali u allura hemm 1000 raġuni għalfejn fis-26 ta' Marzu morru nivvotaw għal Partit Laburista. Hemm element importanti fil-politika, il-kredibilità. U aħna l-partit li għandna kredibilità li dak li nwedu inwettquh. Manifesto elettorali ta' Ġunju 2017 li minnu wettaqna 90% tiegħu u għadna għaddejjin biex ninkomplu l-implementaw il-kumplament tal-manifest elettorali. Jekk naraw x'kienu wettqu amministrazzjonijiet preċedenti nazzjonalisti darba kienu weduna 20 punt u anki 20 punt ma wettqux, u jekk naraw x'kienu wettqu fil-passat milli qalulna il-programmi elettorali tagħhom kienu insewwhom. U għalhekk il-kredibilità hija importanti. Però finalment l-għażla hija bejn il-futur u l-passat. U aħna l-partit li rridu nkomplu nimxu l-qoddim, il-partit li rridu nkomplu mexjin futur sabiħ, il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit li joħodna fil-passat. Però biex aħna nibqgħu mexjin il-qoddim ħaġa waħda hemm. U din hija li fis-26 ta' Marzu immorru u nitfgħu il-vot tagħna favur il-Partit Laburista. L-elezzjonijiet ma jintrebħux bis-survey u l-uniku stħarriġ li jgħod huwa dak li r-riżultat tiegħu joħroġ fis-27 ta' Marzu. Għalhekk nappella biex immorru nitfgħu il-vot tagħna favur il-Partit Laburista, favur il-mexxej tagħna Robert Abela, ħalli jkun il-Prim Ministru u jkompli jmexxina futur sabiħ. Nirringrazzja lill-Ministru Carmelu Abela. Ramona, ħana laqbik kemm taddi waħda l-mikrofon viċin. Ramona, smajna lil Dana titkellem fuq in-negozji, fuq in-nisa li jerġgħu li ntuhom inċentiv sabiex iva jinvestu u jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Għaddejna minn pandemija, issa naraw ukoll iberra anke dak li qed jiġri fis-sitwazzjoni politika bejn ir-Russja u l-Ukrajna, il-Partit Laburista kemmu kredibbli meta jitkellem fuq negozju fuq familji. Il-Partit Laburista huwa l-partit tal-ħaddiema u ta' min iħaddem. U jafu kemm il-ħaddiema u kemm min iħaddem li sabu ta' spalla lil dan il-partit fil-gvern. Għax hekk inxieraq, għax aħna Malta sieħa meta niġbdu ħabel wieħed dejjem ikonna suċċess. U għalhekk idejjaqni jiena kliem ta' politika partiġana għax Malta hija tal-Laburisti kif inhi tan-Nazzjonalisti, kif inhi ta' dawk li jivvotaw lil xi ħadd ieħor, lil xi partit ieħor, kif inhi tal-floaters, kif inhi wkoll ta' min ma jivvotax u għalhekk nirrifjuta ċertu kliem tal-kap tal-Oppożizzjoni meta jgħid li hawn bżonn li jiġi l-Papa sabiex ifejjaq lill-Laburisti. Dan il-kliem mhuwiex ġust u ma jixrax, speċjalment meta nafu li fi żminijiet li ġejjin ukoll ser ikunu challenging biss. Illum il-Prim Ministru ma jinsabx Malta għax kellu jsifer minħabba impenji barra minn Malta minħabba l-gwerra li għaddejja. U dik hi d-differenza Prim Ministru statista li jaf li minkejja li qegħdin f'kampanja elettorali hemm bżonn huwa rikjest li jkun barra minn Malta sabiex jaħdem ukoll fl-interess fl-aħjar interess tas-sitwazzjoni minn kap tal-Oppożizzjoni
li għawek sal-lum il-ġurnata stess għad-dibattitu tal-lum infex f'politika partiġana. U għet li aħna il-partit ta' min iħaddem u tal-ħaddiema, Maltin u barranin kollha. U għalix nejtek, fil-proposti u koll, jina smajt l-senjur is-sajjiet jgħid kemm hu diffiċli biex jinfetaħlu kont jisu għandu għal xisti għaxu xi sajjiet. Anzi, għandu biex ikun gburi li u sajjiet kif għandhom biex ikunu gburin is-sajjieda u l-bdiewa Maltin u għawċin kollha. U għalhekk fil-manifest l-ewwel net proponejna biex il-persuni il-self-employed u anki il-kumpanija jkollhom id-dritt li jkollhom kont bankarju bażiku, dak huwa d-dritt tagħhom. L-istess kif issir barra minn Malta. Kif ukoll proponejna credit review, fessil arbitru ta' credit review sabiex minn ma jnatax self ikollu review għal raġuni għala ma natax self. Hemm proposta wkoll interessanti sabiex titnaqqas il-burokrazija biex ikun hemm ċentralizzazzjoni ta' due diligence. Ġifieri inti mhux biex tingħata xi self jew tiftaħ xi kont ikollok tagħmel due diligence ta' diversi entitajiet differenti, iżda s-sistema tkun ċentralizzata. X'dan ser ikun importantissimu ħafna fi żminijiet li ġejjin fejn naspiraw li nkomplu nkabbru l-ekonomija. Hemm ukoll proposta fuq energy audit għal kumpaniji u sabiex il-gvern jgħinek timplementa il-miżuri li jirriżultaw mill-energy audit sabiex ikollok iktar enerġija effiċjenti u rinnovabbli u jgħinek ukoll f'dak ir-rigward. Kif ukoll 30% ta' lotja tal-investiment f'apparat meta inti tkabbar l-impjant tiegħek u l-proprjetà intellettwali u dik titla l-40% meta ikun hemm proġetti diġitali, ambjentali jew inkella fawdex. Kif ukoll rifużjoni sħiħa jekk kumpaniji jerġgħu jinvestu il-profit tagħhom. Però fi żmien li ġej ser ikunu żminijiet importanti. Fejn hemm bżonn li l-pajjiż jibqa' maqut. Ejja ma nħallux din il-kampanja elettorali tifridna, ejja ma nħallux id-diskors ta' ftit nies jifridna, għax hu importanti li nibqgħu il-koll flimkien ikkonċentrati fuq l-aħjar interess tal-poplu Malti u Għawċi. Jiena I look forward biex issa jkollna l-konferenza li ser tapprova il-manifest elettorali Malta flimkien u I look forward iktar biex dan il-manifest li sar minn Robert Abela jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja jiġi implementat minn Robert Abela bħala Prim Ministru. Grazzi mill-qalb lil Ramona kif ukoll l-amministrazzjoni kollha tal-Partit Laburista tax-xogħol kbir u tajjeb immens li qegħdin tagħmlu inti u sħabek anka issa fi żmien kampanja elettorali. Mill-qalb Ramona, grazzi ħafna ħafna. Ħanejt ukoll, ovvjament, grazzi lill kandidati kollha ta' dan id-distret, grazzi Ministru Obew, grazzi Ministru Farrugia tal-interventi tagħkom, però grazzi kbira wkoll lil Dr. Dean Healy, lil Dana Farrugia, lil Mr. Mark Sant, kif ukoll lis-Sur Chris De Battista. Xtaqt noħdilkom kummenti konklusivi, però fudnet jgħiduli tandomna nitkellmu u ngħidu affarijiet li m'għandniex il-ħin lanqas għal dak. Nixtieq infakkarkom li nhar il-Ħadd għandna kollha nkunu wara il-Prim Ministru Robert Abela għarjali fuq il-fosos tal-Furjana. Ma fadalli xejn iktar xi ngħidilkom, idħlu fuq il-website tal-Partit Laburista sabiex tibbukjaw għall-events kollha li qed isiru kemm matul il-ġimgħa kif ukoll fil-weekend. Ma fadalli xejn iktar x'ngħidilkom li il-lejli tajjeb, grazzi tal-li kontu magħna u awguri li t-tifel tiegħi Ben lilhom għal sena. Il-komplament tal-lejli tajjeb u grazzi tal-li kontu magħna.